Ilenia Grima ilha 3 snin tistudja Computer Engineering fl-Università ta' Malta. Din is-sena hija l-ewwel darba tagħha tisebixxi xogħla fl-Expo annwali tal-ICT fejn ħadmet fuq apparat bis-sensors u dwal biex tinġabar informazzjoni minn sistema ta' arja kundizzjonata. Għamilt app li l-user jista' jaċċessa li hija very easy to use biex ikun jista' jara id-data being gathered in real time u kif ukoll jirċievi notifications jekk pereżempju hemm xi umdità għolja, temperatura u anka air quality. Fil-Fakultà tal-ICT fih dan l-Università ta' Malta qed terġa' tittella l-Expo tal-ICT fejn l-istudenti universitarji se jessebixxu iktar minn 75 proġett relatati ma' temi bħall-intelligenza artifiċjali u s-saħħa diġitali. Dr. Konrad Attart mill-Fakultà qal li t-tema tal-Expo għal din is-sena hija Shaping Tomorrow. Għandna 5 korsijiet u dawn il-korsijiet prattikament jitgħallmu fuq diversi suġġetti. Is-sabiħ tiegħu li aħna waqt li jaslu dal-istadju jkomplu jistudjaw magħna billi jagħmlu xi MSc fuq l-erja li jixtiequ jispeċjalizzaw. Dr. Attart iddeskriva l-Expo bħala ċelebrazzjoni tal-istudent. Is-Sinjura Grima żiedet tgħid li bis-saħħa tal-Expo qed jirnexxielha tippreżenta t-teżi tagħha anke lill-industrija. Bis-saħħa tagħha nistgħu nippreżentaw it-teżijiet tagħna, naqsmu l-esperjenza tagħna tal-kors u ninkoraġġixxu nies oħra biex jidħlu għalih, speċjalment għal nisa għax jien l-unika tfajla li kont fil-kors, allura xi ħaġa sabiħa jekk nista' nirrappreżenta it-tfajliet fil-kors tiegħi. L-esibizzjoni tibda għada u fil-programm ta' din is-sena ġew introdotti wkoll sessjonijiet STEM għat-tfal.